Il-kumpanija Enemalta m'għandha l-ebda pjan li tgħolli t-tariffi tal-elettriku għall-familji u n-negozji f'Malta minkejja żiediet fil-prezz internazzjonali tal-gass naturali. Fil-ġimgħat li għaddew uħud mill-akbar 6 kumpaniji tal-elettriku fir-Renju Unit ħabbru żiediet qawwija fit-tariffi tal-elettriku tagħhom. Il-British Gas, waħda mill-ikbar kumpaniji tal-elettriku fl-Ingilterra, ħabbret żiediet ta' aktar minn 5.5% li se jidħlu fis-seħħ fl-aħħar tax-xahar. Bħala l-kumpanija Scottish Power, it-tielet l-akbar kumpanija tal-elettriku, se tgħolli l-prezzijiet ta' ħafna mill-klijenti tagħha b'5.5% mill-bidu tax-xahar id-dieħel. EDF, kumpanija oħra li tipprovdi s-servizzi tal-elettriku, ħabbret żiediet ta' 2.7% wkoll wara li fl-2017 għolliet it-tariffi tagħha darbtejn f'Marzu u f'Ġunju bi 8.4 u 9% rispettivament. Il-kumpaniji qed iwaħħlu f'żiediet fil-prezz tal-gass naturali u fl-ispiża tal-ġenerazzjoni tal-elettriku mill-power stations Brittaniċi. Diskussjoni simili għaddejja fl-Istati Uniti fejn hemm tħassib li l-kumpaniji tal-elettriku ser jollu t-tariffi tagħhom fis-sajf li ġej hekk kif id-domanda tal-elettriku se tkompli tiżdied. F'Malta li wkoll tuża l-gass naturali sabiex tipproduċi l-elettriku ma jidhirx li ser ikun hemm tibdil fit-tariffi. Mistoqsi minn One News dwar iż-żieda fil-prezz tal-gass naturali, Kelliem għall-Enemalta spjega li filwaqt li t-tariffi f'Malta jiġu regolati mill-Awtorità tal-Enerġija u l-Ilma, l-Enemalta m'għandha l-ebda ħsieb li titlob għal żiediet fit-tariffi bħalma qegħdin jagħmlu kumpaniji oħra tal-enerġija fl-Ewropa. Spjega li l-Enemalta għandha diversi ftehimiet għax-xiri tal-elettriku tal-gass naturali fit-tul li jassiguraw stabbiltà ta' tariffi għas-snin li ġejjin. Dan ifisser li ftit li xejn hemm riski li tibdiliet fil-prezz internazzjonali taż-żejt, tal-elettriku jew tal-gass jaffettwa l-kontijiet tad-dawl għall-klijenti f'Malta. Madankollu spjega li dan ma jfissirx li l-Enemalta ma tridx tkompli tistinka sabiex tnaqqas l-ispejjeż tal-ġenerazzjoni u d-distribuzzjoni tal-elettriku f'Malta. Dan għaliex minn barra l-impenn li żżomm tariffi baxxi għall-klijenti tagħha, l-Enemalta trid ukoll tiġġenera biżżejjed dħul biex tkompli tinvesti fl-infrastruttura tal-elettriku, fosthom tisħiħ tas-sistema tad-distribuzzjoni sabiex tlaħħaq maż-żiediet fid-domanda għall-elettriku. Statistika tal-Unjoni Ewropea ikkonfermat li wara traħis tal-2014 u l-2015 il-familji Maltini gawdu wħud mill-orħos tariffi f'Malta. Konsegwenza ta' dan is-sena li għaddiet, id-domanda l-elettriku żdiedet b'aktar minn 6% fuq is-sena ta' qabel.